L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li l-ekonomija Maltija kibret b'6.4% fit-tieni 3 xhur tas-sena meta mqabbla mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li l-prodott domestiku gross bejn April u Ġunju li għadda kien ilaħħaq ftit inqas minn 2,658 miljun euro, jiġifieri 209 miljun euro aktar milli kien fl-istess 3 xhur tas-sena li għaddiet. L-Uffiċċju tal-Istatistika qal li b'din iż-żieda il-prodott domestiku gross żdied b'194 miljun euro fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Miċ-ċifri joħroġ li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija ġġenerat aktar minn 5,149 miljun euro. ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'termini reali it-tieni 3 xhur ta' din is-sena kienu ekonomikament tajbin ħafna meta wieħed iqis li l-pajjiż kien għaddej minn kampanja elettorali. Madankollu l-ekonomija Maltija komplet tikber u tissaħħaħ bl-istess ritmu tant li fl-ewwel 6 xhur tas-sena ir-rata ta' tkabbir kienet ta' 6.3%. It-tkabbir ġie reġistrat l-aktar fis-settur professjonali, amministrattiv u fis-settur tas-servizzi li raw żieda ta' 64 miljun euro. L-istatistika turi li tkabbir kien xprunat l-aktar miż-żieda qawwija fil-konsum privat meta fl-ewwel nofs tas-sena il-pagi f'Malta kienu 123 miljun aktar mill-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-andament pożittiv tan-negozji kien fattur ieħor li wassal għal dan it-tkabbir u ċ-ċifri juru li n-negozji żdiedu l-qlieħ b'234 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2016. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru wkoll li l-Gvern qed ikompli jikkontrolla n-nefqa tiegħu. Intant fi stqarrija il-Gvern qal li l-istatistika uffiċjali turi li għall-kuntrarju ta' dak li kienet ħambaq l-Oppożizzjoni, is-settur tas-servizzi finanzjarji kabbar l-operat bi 23 miljun euro waqt li s-settur tal-gaming kiber bi 58 miljun. Żied jgħid li dan ir-riżultat jikkonferma s-suċċess tal-politika ekonomika mħaddna mill-Gvern u li fil-budget li ġej se jħabbar miżuri biex ikompli jistimola dat tkabbir biex jibqa' fost l-aqwa fl-Ewropa.